Nilqakom għal din il-Quddiesa u r-Rużarju immexxija mill-Arċisqof Charles Xikluna. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu kif il-Fariżej kienu fissati li jobdu u jimxu mal-liġi u ħafna drabi l-istess liġi kienet tagħmilhom għomja għall-aktar affarijiet importanti fil-ħajja. Illum nitolbu għad-dawl u għall-integrità f'dak kollu li nagħmlu. L-isem tal-Missieru, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Illum it-13 ta' Ottubru ħafna devoti tal-Madonna ifakru s-sitt dera tal-Madonna ġewwa Fatima fl-1917. Bħallum il-Madonna tat sinjal tal-preżenza tagħha bil-miraklu tax-xemx li rawh 70,000 persuna. Il-Papa Piju XII li birek din l-istatwa sabiħa tal-Madonna ta' Fatima li la mana għal dawn ix-xhur u li tant tiġbdek bid-devozzjoni tagħha, il-Papa Piju XII ukoll kien xut ta' dan il-miraklu tax-xemx fis-sena li fiha kien iddikjarat domma tal-Assunta. X'inhu l-messaġġ tal-Madonna minn Fatima? Kelmet lil 3 rajja ċkejknin, 2 minnhom huma kanonizzati, Francisco u Giacinta, u oħthom Luċija mbagħad saret soru tal-klawsura u hemm ukoll il-proċess tagħha l-beatifikazzjoni. Lil dawn it-3 rajja ċkejknin il-Madonna kelmithom fuq il-bżonn tat-talb u tal-fiduċja fil-qalb bla tebba tagħha. Il-Madonna twassalna lejn bina Ġesu u aħna nitolbu l-grazzja f'dan ix-xahar tar-Rużarju li inħallu lill-Madonna tmexxina bħalma tmexxi t-tarbija tagħha fl-ewwel passi li tagħmel, tindukrana biex ma naqgħux u twassalna lejn bina Ġesu. Nistqarla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li ngħadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġini, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Mulej Alla tagħna li tajtna lill-Omm ibnek biex tkun omna wkoll. Għatina nitolbuk li aħna u nimxu fuq it-talim li tatna ġewwa Fatima, mimlija bi spirtu ta' vera talb u penitenza, ngħinu b'ġenerożità sabiex id-dinja tiġġedded u tikber fis-saltna ta' Kristu li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawla Apostlu lil Galatin. Ħuti, Kristu ħelisna biex ngħixu ta' nies ħielsa. Żommu sħiħ u terġgħux tmiddu onkom għal madma tal-jasar. Araw, jiena Pawlu qiegħed ngħidilkom, jekk toqgħodu għaċ-ċirkonċiżjoni xejn ma jkun jiswilkom Kristu. Jien nistqar għal darb'oħra quddiem kull min għata ċirkonċiżjoni li hu marbut għal ħarsien tal-liġi kollha. Intom li tfittxu l-ġustifikazzjoni fil-liġi
Intom maqtuha minn Kristu. Intom twarrabtu mill-grazzja. Imma aħna it-tama tal-ġustifikazzjoni nistennewha bl-Ispirtu permezz tal-fidi. Għaliex fi Kristu Ġesu, biċ-ċirkonċiżjoni jew mingħajrha, xejn ma jkun jiswa, ħlief biss il-fidi li taħdem permezz tal-imħabba. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm inwieġbu flimkien, ħatinżel fuq it-jubitek mulej. Ngħidu flimkien. ħatinżel fuq it-jubitek mulej. Ħatinżel fuq it-jubitek mulej u s-salvazzjoni tiegħek skont il-weda tiegħek. Tneħħili qatt minn fommi kliem is-sewwa għax jien fid-digriti tiegħek nittama. Ngħidu flimkien. Ħatinżel fuq it-jubitek mulej. Inħares il-liġi tiegħek għal dejjem u għal dejjem ta' dejjem. U nkun bla xkiel fil-mixi tiegħi għax jien infittex il-preċetti tiegħek. Ngħidu flimkien. Ħatinżel fuq it-jubitek mulej. Nitaxxaq bil-kmandamenti tiegħek li jien ħabbejt. Nerfa' jdejja lejn il-kmandamenti tiegħek u naħseb fuq il-preċetti tiegħek. Ngħidu flimkien. Ħatinżel fuq it-jubitek mulej. Il-kelma ta' Alla iħajja u qawwija, tarbel il-ħsibijiet u l-femiet tal-qalb. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien waqt li Ġesu kien qiegħed jitkellem, wieħed Fariżew stiednu għandu għall-ikel. Daħal għandu u qgħad bil-qiegħda. Imma il-Fariżew staġeb meta ra li qabel xejn ma nħasilx skont ir-riti ta' qabel l-ikel. U l-mulej qallu: u issa intom il-Fariżej, intom tnatfu t-tazza u l-platt minn barra. Iżda minn ġewwa intom mimlija bis-serq u l-ħażin. Kemm intom bla moħħ. Min għamel in-naħa ta' barra m'għamilx ukoll in-naħa ta' ġewwa. Mela għatu karità minn dak li hemm ġewwa. U taraw kif kollox ikun ilkom nadif. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lina Kristu. Talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Il-Fariżej kellu raġun jinnota u jilmenta li Ġesu ma segwiex ir-ritwal tal-ħasil għax fil-fatt li mallem dal-ħaġa ma miliex. Ma kienx biss kwistjoni ta' ritwali, imma nimmaġina anke ta' iġeni. Ġesu juża dan il-mument biex ifhemna li għalkemm ir-ritwal għandu wkoll is-sinifikat tiegħu, hemm bżonn li jibda minn ġewwa, mill-atteġġjamenti tagħna. Din il-ħaġa ta' min nirriflettu fuqha ħafna aħna għandna ħafna devozzjonijiet. Il-fidi tagħna hija imqawwija u anke mejjuna minn tant ritwali. Ma jekk ma jkunx hemm l-imħabba li tiġi mill-qalb, jekk ma jkunx hemm l-atteġġjament tal-fidi, ta' min nistaqsu jekk dak li nagħmlu huwiex biss kwestjoni ta' barra. Ġesu jiddistingwi bejn dak li huwa ta' barra, in-naħa ta' barra, u dak li ġej minn ġewwa mill-qalb. Għatu karità minn dak li hemm ġewwa mill-qalb. Għaliex jekk aħna dak li nagħmlu
ikun immexxi mill-imħabba, allura se jkun verament nadif. Nieħdu pereżempju dak li qed jitolbu minna l-awtoritajiet tas-saħħa. Il-prekawzjonijiet li għandna bżonn nieħdu. Noħduhom b'ċertu għaqal anke bħala espressjoni ta' għoża u ta' karità ta' mħabba. Jistgħu jkunu affarijiet ta' barra, imma hemm bżonn atteġġjament, mentalità li tajjeb li nieħdu ħsieb xulxin u nogħżu għal xulxin. Aħna nfakru lil Madonna u l-esperjenza mistika li kellhom daw it-tliet rajja ġewwa Fatima, nitolbu wkoll għal paċi fid-dinja. Il-Madonna talbet lil dawn it-tliet rajja iwasslu messaġġ. Il-messaġġ li aħna nafdaw ħafna fil-qalb bla teba tagħha. Il-qalb bla teba tal-Madonna hija dak ir-reċipjent sabiħ minn ġewwa. Imbagħad kien ifur bl-imħabba għal proxmu. Ħalli niftakru episodju ċkejken. L-Anġel Gabriel iħabbar il-Marija li hija għandha ssir Omm Alla. U jagħtiha sinjal, ara qaribtek Elisabetta diġà ilha 6 xhur tistenna tarbija. Il-Madonna femet li Elisabetta mhux biss kien se jkollha tarbija fix-xjuħita, imma li kellha bżonn l-għajnuna. Hi li mhux biss kienet sabiħa minn ġewwa għaliex imnisla mingħajr teba, imma kienet tiġġor l-imħabba ta' Alla magħmul bniedem Ġesu fil-ġuf tagħha. Tfawwar dik l-imħabba minn ġewwa femil ta' mħabba minn barra. Tmur iżżur lil Elisabetta toqgħod magħha 3 xhur sakemm jitwielet it-tifel li kellu jissemma Ġwanni. Kemm tkun ħaġa sabiħa li aħna nimitaw il-Madonna fi żbuħija tal-qalb tagħha. Il-Madonna tallimna meta u kif il-karità minn ġewwa tagħmel lilna tassew sbieħ u ndaf. Ejjew nafdaw it-talb tagħna f'riġlejn Sittna Marija u nitolbuha tidħol għalina quddiem Alla, mod speċjali taħt it-titlu tal-Madonna ta' Fatima. Nitolbuha l-ewwel nett tal-Quddiesija tiegħu il-Papa għalina l-isfijiet, għas-saċerdoti u djakni, għar-reliġjużi, l-lajċi, biex aħna li konna konsagrati bil-mamudija ngħixu din is-sejħa li nkunu nsara. Nitolbu. Smana nitolbuk malej. Nafdaw fidejn il-Madonna il-morda kollha tagħna b'mod speċjali dawk li ntlaqtu bil-pandemija tal-COVID-19, nitolbu għal frontliners, għal dawk li qed jieħdu ħsieb il-morda, għal dawk kollha li għandhom x'jaqsmu mas-sikurezza f'pajjiżna, nitolbu wkoll għall-awtoritajiet tas-saħħa. Nitolbu. Smana nitolbuk malej. Nitolbu għalina biex qatt ma ninsew is-sejħa tagħna li nkunu aħwa bejnietna u aħwa ma' kull bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk malej. Nitolbu għal ħutna l-mejtin b'mod speċjali dawk li ħallewna f'dawn il-jiem u f'dawn il-ġranet, anke f'dawn l-aħħar sigħat, biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk malej. Nitolbuk mulej tilqat-talb tagħna bl-interċessjoni qawwija ta' Sittna Marija u tagħtina id-doni tal-umiltà u ta' qalb safja mimlija mħabba bi Kristu Sidna. Amen.
Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Inqalmu lejn nidejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħek. Aħna niċċelebraw it-tifkira tad-dera tal-imqazza Verġini Marija ġewwa Fatima. Nofrulek mulej dan is-sagrifiċċju ta' rikonċiljazzjoni u tifħir. Fin-nagħa tiegħek nitolbuk taħfer id-dnubiet tagħna u tiġbdilna qlubna lejk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżoħal il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew. Mulej missier Quddies Alla ta' dejjem li tista' kollox. Li rodulek ħajr f'kollox u għal kollox u nxandru l-qawwa tiegħek. Inti għal kobor bla qis ta' mħabbtek ma titlaqx weħedhom lil dawk li jitbedu minnek, imma b'kull mod treġġaħħom lura li mħabbtek. Għaliex int lil Verġni Mqazza Marija li ma kinitx taf x'inhu d-dnub, tajta qalb kollha ħnien għal midinbin. Huma jikkontemplaw il-ġmiel tas-safa ta' ruħha iħabirku biex iżommu ruhom il-bogħod minn kull tinġis ta' dnub. U waqt li jaħsbu fuq il-kliem u l-eżempju tagħha, jiftakru li għandhom iħarsu l-preċetti ta' ibnek il-Aziz. Bih tajja kollha tal-anġli ferħan għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smowiet. Imbirek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smowiet. Quddies tas-sewint mulej. Inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex jsiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajħi bati ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' ratti l-ħajr, tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokuntana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna.
missierna li inti fis-smowwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna l-dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li intrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn-ħtieti kollha u minn kull ħażen, żomni dejjem fidil lejk mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħed nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu.
Għamil mulej l-sagrament li rċivejna, aħna u nqimu l-Verġni Marija bħala ibnek u il-Knisja, imexxina lejn il-ħajja ta' dejjem bi Kristu sina. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej, ir-roddu ħaj mill-Alla. mill-Alla. Nikkonsidraw u nitolbu dawn il-misteri tar-Rużarju għal konverżjoni tagħna il-midinbin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u għaraq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum għafrinna dnubietna bħalma nafru minn ħati għalina daħalniex bit-tiġrib isteħlisna mid-denja. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum għafrinna dnubietna bħalma nafru minn ħati għalina daħalniex bit-tiġrib isteħlisna mid-denja. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima lik tagħna. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu inkurunaw b'kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli titint kif is-sema jgda fl-art. Obsa ta' kuljum għatina llum għafrinna d-libietna bħalma nafru minnu ħati għalina, daħalniex fi tiġrib istaħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima lik tagħna. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija Slima tal-mewt lik tagħna. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima lik tagħna. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli titint kif is-sema jgda fl-art. Obsa ta' kuljum għatina llum għafrinna d-libietna bħalma nafru minnu ħati għalina, daħalniex fi tiġrib istaħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlop għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlop għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlop għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlop għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlop għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlop għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlop għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlop għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-batija tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġi mislub u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti bis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Għawsan ta' kull jum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, daħannix fit tiġrib jisteħnisna mid-deni għamen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlop għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlop għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlop għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlop għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlop għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlop għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlop għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlop għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlop għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlop għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek li tniedu aħna li jikbu nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. E'għamela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Lopalina qaddisom Malla, biex ikun jistaqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Obsna ta' kun jum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, id-daħannix fit tiġrib iżdeħnisna mid-deni għamna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem Id-daw ta' dejjem jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu smana. Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal tagħna. Missier eternalla, Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla, Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed, Ħenna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħnina, Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. Om it-tama, Itlob għalina. Om li zjed safja, Itlob għalina. Om li zjed nadifa, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tistoq li mħabba, Itlob għalina. Om tal-aġe, Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollu kaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull ima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdussija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tjieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewkba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraċ tal-migranti, Itlob għalina. faraċ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħid nubit tad-dinja, Affrinna affrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħid nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħid nubit tad-dinja. Enna lina. Itlob għalina qaddisom Malla, Biex ikun jistaqinna dak li wedna Kristu. nitolbu. U Alla li rit li ma tħabbira tal-anġlu, li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni mqazza Marija. Għatina nitolbuk lilna li nistqarruhom Malla, li nkunu mejjunin mit-talb tagħha l-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema jitfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ hekk ikun. San Giuseppe ta' Qalb Safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
nitolbu. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-Kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomu, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġu l-qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Ninformawkom li l-Quddiesa tal-lum mhux se tixxandar fuq TVM2 fil-5:30 ta' filgħaxija. Min jixtieq jgħin li l-Knisja tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Min m'għandux aċċess għal din il-website jista' jċempel filgħodu fuq 21-12-12-81 għal aktar dettalji. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom. Il-kumplament tal-għodwa tajba.